Il-Qorti tal-Appell Kriminali konfermat is-sentenza tal-Qorti tal-Maġistrati fil-konfront ta' 5 ex-kunsilliera u sindki illi fl-2010 kienu ġew akkużati li frodaw lil Kumitat tar-Reġjuni tal-Unjoni Ewropea. Dan wara li l-Avukat Ġenerali 3 snin ilu kienet appellat is-sentenza tal-ewwel qorti. Is-sentenza oriġinarjament kienet fil-konfront ta' 6 kunsilliera iżda wieħed mill-akkużati kien laħaq miet qabel ma ntemmu l-proċeduri. Il-persuni li ġew liberati u li ma nstab xejn fil-konfront tagħhom huma s-Sindku ta' San Lawrenz Għawdex, Noel Formosa, Clodetta Bella Baldacchino, Michael Cohen, Doris Borch, Joe Borch illi laħaq miet u Alessandro Oreste mill-Assoċjazzjoni Kunsilli Lokali. Huma kienu akkużati li f'Novembru tal-2010 u fix-xhur jew snin ta' qabel kienu frodaw lill-Kummissjoni Ewropea u lill-Gvern Malti. Dak iż-żmien l-Uffiċċju Ewropew ta' kontra l-frodi l-Olaf kien qal li seta' kien hemm xi irregolaritajiet mid-delegazzjoni Maltija fit-talbiet tal-ħlas lura fuq biljetti tal-vjaġġar għas-snin bejn l-2004 u l-2007. Fuq il-medja soċjali s-Sindku ta' San Lawrenz tqar illi dan għalih kien kapitlu ta' 15-il sena mhux daqstant faċli. Sibt familja u ħbieb li s-sapportjawni kiteb Noel Formosa, sibt min jemmen fija u insista li ħafer lil min b'intenzjoni waslu biex jgħaddi minn dan iż-żmien ta' prova fil-waqt li stqar li se jibqa' jkun ta' servizz.